F'dak iż-żmien, il-Farisej u l-Kittiba qalu lil Ġesu: "Id-dixxipli ta' Ġwanni sikwit isumu joqogħdu jitolbu u dawk tal-Farisej ukoll, imma tiegħek jieklu u jixorbu." U Ġesu qalilhom: "Jaqgħu tistgħu irġelu lil ħbieb tal-arus isumu sakemm l-arus ikun għadu magħhom? Imma qatt jasal iż-żmien meta l-arus jaħduhulhom minn magħhom u mbagħad isumu dakinhar." Għalilhom ukoll parabola: ħadd ma jaqta' biċċa drab minn libsa ġdida biex biha jraqqa waħda qadima, għax inkella mhux biss ikun qatta l-ġdida, imma anqas il-biċċa meħuda mill-ġdida ma tkun taqbel mal-qadima. Anqas ma jqiegħdu l-inbit il-ġdid f'damiġġani qodma tal-ġild, għax inkella l-inbit il-ġdid jifqa' d-damiġġani u jixteretqu u jintilfu d-damiġġani. Iżda inbit ġdid iqeduh f'damiġġani ġodda. U ħadd ma jkun irid mill-inbit ġdid wara li jkun xorob mill-qadim għax jgħidlek il-qadim tajjeb. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Hemm żmien lis-sum u żmien li tiffesteġġa u tiċċelebra. Li tkun dixxiplu u timxi ma' Ġesu ifisser li tesperjenza il-ferħ ġdid tar-rabta tiegħek ma' Kristu, imqabbla mal-ferħ tat-tieġ fejn wieħed juqu semm u jaqsam fil-barka u l-ferħ tal-koppja li għadhom kemm ingħaqdu f'imħabbithom. Imma jiġi żmien ukoll meta d-dixxipli tal-mulej ikollhom iġorru s-salib tat-tiġrib u l-purifikazzjoni. Għad-dixxiplu hemm iż-żmien fejn jifraħ fil-preżenza tal-mulej u jiċċelebra t-tieba tiegħu. U hemm ukoll iż-żmien meta jfittex lill-mulej b'umiltà, bis-sawm u b'soba għal dnubietu. Inti tifraħ bil-preżenza tal-mulej li hu dejjem miegħek u tesprimi soba u ndiema għal dnubietek. Ġesu jkompli jwissil id-dixxipli dwar il-problema ta' moħħ magħluq li jirrifjuta milli jitgħallem affarijiet ġodda. X'rid jimplika Ġesu bit-taqbila tal-ilbiesi u l-imbejjed ġodda li ma titrattahomx bħal ma titratta dawk qodma? U jrid li l-moħħ u l-qalb tagħna ikunu bħal damiġġani ġodda tal-inbit, miftuħa u lesti li jilqgħu l-inbit ġdid tal-Ispirtu Santu. Int ħerqan biex tikber fl-għarfien u l-fehma tal-kelma t'Alla u tal-pjan li hu għandu għal ħajtek? Mulej, imlini bl-Ispirtu Qaddis tiegħek, ħalli nikber fil-għarfien tal-imħabba u l-verità tiegħek. Nfittex bil-ħerqa lilek fit-talb u fis-sawm. Ħalli inżomm il-bogħod mid-dnub u nara li ħajti tkun taqbel aktar bis-sħiħ mar-rieda mqazza tiegħek. Għamel li dejjem insib il-ferħ fl-inarfek, fl-inħobbok u fl-inservik. Amen.